صرنوبنا وطايتنا الحياة ويسب في الأوامين فيك الآن بشحالك مالقاومة نكسبر بحفصلتنا تكبلات Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum qegħdin nofru di l-Quddisa għar-Roħ Kelinu Żammit. U fil-Vanġelu llum ser niltaqgħu ma' Ġesu li jurina r-relazzjoni tiegħu li kellu mal-Missier. Ekku tfakkarna l-ħajja tagħna imislufa lilna minħant Alla u kull wieħed waħda minna irid ifittex li jiskopri u jwettaq il-pjan ta' Alla għal ħajja. Walek biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna, u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inżejjent bil-grazzi tiegħek lill-Isqof Sant Anselmu biex ifittex u jgħallem il-ħwejjeġ għolja tal-għerf tiegħek. Għamel li d-den tagħna isib fil-fidi imqazza l-għajnuna meħtieġa biex nilqgħu minn qalbna u bil-ħlewwa dak kollu li jintridna nemmnu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien għamet persekuzzjoni kbira kontra l-Knisja ta' Ġerusalem. Barra mill-Apostli kulħadd xteret fl-artijiet tal-Ludija u tas-Sammarija. Xi rġiel twajba difnu lil Stiefnu u bkew ħafna. Sa dan it-tant Sawl kien qiegħed jagħmel ħerba mill-Knisja, kien jidħol minn dara l-oħra, jaqbad irġiel u nisa u jitfaħħom il-ħabs. Imma dawk li xterdu bdew ixandru il-kelma kull fejn imorru. Filippu niżel f'belt tas-Sammarija u xandar lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folol tan-nies b'fema waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu meta kienu jisimgħuh u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn bajjat kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom u ħafna nies oħrajn mifluġa jew tsoppop kienu jitfejqu u kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għannu s-sebħ ta' ismu, xandru s-sebħ u t-tifħir tiegħu. Għajdu lill-Alla kemm int tal-biża' femilek. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek, ejja waraw lew mejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Biddel il-baħar fart nixfa, għaddew bil-mixi minn nofs ix-xmara, għalhekk nifirħu bih u isaltam bil-kobor tiegħu għal dejjem. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Alleluja, alleluja, alleluja.
Min jemmen fl-iben ikollu l-ħajja ta' dejjem jgħid il-mulej u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: Jienu l-ħobż tal-ħajja, min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jieħdu qatt il-għaġġ. Imma jien ġa għidtilkom li għalkemm rajtuni ma jemmintux. Dawk kollu li jagħtini missieri jiġu għandi u min jiġi għandi ma nkeċċieħx il-barra. Għax jien inżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min batni. Issa r-rieda ta' min batni hija din: li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Din hi ta' bilħaq ir-rieda ta' missieri, li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum ilaqqana ma' realtà oħra fil-ħajja tagħna l-insara. Hawnhekk Ġesu qed jitkellem bħalli kieku il-ħajja tiegħu ma kienx tiegħu verament imma kienet tal-missier. Il-ħajja ta' Ġesu bħal ħajja tagħna, anzi tagħna bħal ħajja ta' Ġesu, hi mislufa lilna. Ħadd minna ma għażel li jitwielet, ħadd m'għandu dritt jibqa' jgħix. Il-ħajja tagħna hi mislufa lilna, tiddependi minn Alla u mhux minna. Kif jgħid is-Salm, laqqa xara waħda minn rasna ma hija tagħna jekk ma jieħux ħsieba Alla. Jekk nifhmu f'dan il-kuntest il-ħajja tagħna bħala rigal, inkunu nistgħu nilqgħu kemm it-tajjeb u kemm il-ħażin. Għax bħalma jgħid Ġob il-mulej tani u l-mulej ħadli. Issa jekk inqisu il-ħajja bħala parti mir-rieda t'Alla, bħala parti mill-pjan t'Alla, kull wieħed minna għandu rwol f'dan il-pjan. Alla għandu pjan u l-pjan t'Alla nafu x'inhu, li nkunu fil-paċi, li jkollna lena u lena tkun f'din id-dinja bi preparazzjoni għall-lena eterna. Issa dil-lena fuq dil-art min ifixkilha. Ifixkluha dil-lena dawk in-nies li jkunu marbutin aktar mad-dinja flok mal-pjan ta' Alla. Naraw mill-ħajja tagħna. Meta nweġġgħu, meta jkun hemm inġustizzja. L-inġustizzja x'issir? Għax ikun hemm xi ħadd esaġera, ħaseb għal rasu, konsegwenza li ħafna oħrajn ġew imweġġejn. Issa dan tista' tiġri fil-familji tagħna, meta forsi jkun hemm xi ħadd mill-aħwa jipprova jibla kollox hu. Tista' tiġri fil-komunitajiet tagħna, fil-parroċċi, fil-knejjes, fil-grupp li aħna nagħmlu parti minnhom, fejn ikun hemm xi ħadd jipprova li tgħaddi tiegħu biss. U tista' tiġri fuq livell ogħla, fuq livell ta' knisja, fuq livell ta' soċjetà, fejn individwu jipprova jibla kollox hu bil-konsegwenza li oħrajn imbagħad iweġġgħu. Jew xi ħadd jippromovi lilu nnifsu u jieħu promotions li ma ħaqqux. Dan kollu iwassal biex hawnhekk f'din il-ħajja jkun hawn ċerta dwejja. Imbagħad hemm il-mart u affarijiet oħrajn li wieħed irid jarahom perspettiva differenti. Però r-rieda tal-missier hi li minn din il-ħajja stess ikonna l-paċi. Issa jien nista' nikkontribwixxi għal din il-paċi u nista' nikkontribwixxi għan-nuqqas ta' paċi. Nikkontribwixxi għal paċi billi x'inhi ċ-ċirkostanza tal-ħajja tiegħi jien infittex bħalma kien jagħmel Ġesu
ifittex dejjem ir-rieda ta' missieru. U din kien jagħmilha dejjem Ġesu. Kien jagħmilha minn kien żgħir ta' 12-il sena, l-lom mhux qalilha. Ma tafux li għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Ximmar biex jażel l-apostli għadda l-lejl jitlob biex jara x'nir-rieda tal-missier. U baqa' sejjer sal-aħħar quddiem is-salib, tkellem ma' missieru fl-ort tal-Ġetsemani, għallu jekk jista' jkun biet minn eda l-kalċi ma tkun magħmula r-rieda tiegħek, u x'ħimmiet l-aħħar kelmiet ukoll kienu missier fidejk innerħi ruħi. Għalhekk jew illum nitolbu l-Mulejja tina l-erf tiegħu biex nindunaw li għandna dejjem aktar infittxu r-rieda tal-missier, infittxuha u wettquha. Issa din ir-rieda ta' Alla għalina mhix xi ħaġa fl-arja imma tinbet fiċ-ċirkustanzi ta' kuljum tal-ħajja tagħna. M'hemm bżonn nimorru l-bogħod, m'hemm bżonn nagħmlu affarijiet kbar, naraw minn xi aħna għaddejjin u nfittxu li nagħmlu t-tajjeb fiċ-ċirkustanza li qegħdin. Fiskiet nitolbu fuq dan biex il-Mulejja tina d-dawl tiegħu biex niskopru aktar Alla jxirid minna illum. Fiskiet nitolbu fuq dan. Wissa nqumu bil-wifqa biex irresqu t-talbit tagħna lill-missiera tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-Isqfijiet tas-Saċerdoti biex il-Knisja tkompli dejjem tfittex u tagħmel ir-rieda tiegħek. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanina għalina l-koll qegħdin nattendu għal din il-qudiesa, nitolbu kenna ibgħat l-Ispirtu tiegħek fina biex nindunaw aktar bir-rieda tiegħek għalina għall-ġurnata tal-lum. Nitolbu. Irresqulek Missier Ħanina ukoll it-talba tal-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, għejnhom ibagħtilhom nies li jgwidawhom biex ikomplu jarfu dejjem aktar ir-rieda tiegħek. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Għat-tiġijiet tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għid għannuna dejjem ħalli roddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iż-żaffer akbar inxandruha f'dan iż-żmien
li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollha tagħha. Għalhekk da l-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bl-għeda itennulek. Għaddejs, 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 mlej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati, ħal ħobs radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Kelinu, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikoll li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fija,
int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam. Danu il-ħaruf tal-lam. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Li jixtieq tħol taħt is-saqaf tiegħek, dej biss kelma waħda il-ġisem ta' Kristu. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqt jissema Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddis Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Għaddis għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem. Għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħarestejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddis tiegħek. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta
Saltan hai, Alleluia. Il-Kristu tal-ħejja, jissit wis-sultan, rebi fuq il-mewt, qawmietu setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammil mew, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u ħejjuna għall-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Maria jifraħu tenna, Alleluja. Għax nagli inti staqlek tkun ommu, Alleluja. Il-mewt reba kif jinħabbar, Alleluja. Għalina l-Alla jitlob, Alleluja.